L-għodwa tajba fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum din namlu t-tifkira ta' San Carlo Borromeo, isqof ta' Milan li twilet fl-1530 illi kien għaref kbir u wettaq mal-ewwel id-digriti tal-Konċilju ta' Trentu fejn waqqaf ħafna seminarji u kien jaħdem ħafna fuq il-formazzjoni tal-kleru. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex il-mulej jagħtina saċerdoti qaddisa u ħabrika skont il-qalb tiegħu. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-quddisa nitolbu maħfra. Mulej, int għandek poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih imlejt lill-isqof San Carlo Borromeo. Ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xhieda ta' Kristu biex tista' turjeh lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Paolo Apostlu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm ix-xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fehma waħda u mlewni bil-ferħ. ħalkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas ftaħ il-fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lil ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħadd ieħor. Il-kelma tal-mulej. Lill-Alla. Mulej, ħallis li ruħi fis-sliem. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Mulej, ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja. Jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ola minni. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem, imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. It-tama Iżrael fil-mulej minn issa u għal dejjem. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu: meta tagħti jikla jew pranzu, tistidinx lil ħbiebek jew lil ħutek jew lil qrabatek wanqas ġirien onja għax għandhom lejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk irodlulek il-pjaċir li tkun għamilthom int. Al kontrarju, meta tagħmel ikla, stieden il-foqra, il-matubin, it-sopop, l-omja,
u ħini jint, għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma iroddulek Alla meta il-ġusti jqumu għal ħajja. Il-kelma tal-mulej. Naħseb kull wieħed u waħda minna hawnhekk il-dolodu smajna il-qoddisa il-bieraħ. U Ġesu fil-Vanġelu tiegħu għamel stidina kbira li kien dejjem jagħmel Alla. Isma' Iżrael, isma' poplu tal-Alla. U x'nisimgħu? Li Alla huwa wieħed u għandna nħobbuh qalbna kollha, b'moħħna kollha u b'dak kollu li għandna u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Dan huwa il-kmandament uniku li aħna nistgħu ngħixu jekk irridu li l-fidi tagħna tkun sinċera, tkun awtentika. Għaliex aħna l-insara inħobbu l-proxmu kemm nemmnu f'mulej. Iktar ma nħobbu l-mulej tfal tiegħek bħala don, bħala proxmu. Allura aħna rridu nivverifikaw ftit jekk l-imħabba tagħna lejn il-mulej hux frott il-fidi. U din narawha meta aħna inħobbu l-proxmu bħala frott tal-fidi matura tagħna. Għalhekk illum fil-qoddisa fil-qari tal-lum kemm l-ewwel qari u t-tieni jinżel ftit fil-prattiku kif inħobbu lil xulxin. Għalinna San Pawl, tkunux bil-pika bejnietkom bil-partiti, tqisux l-oħrajn qar minnkom, anzi qisu lill-oħrajn aħjar minnkom u kunu ħsieb wieħed. U Ġesu jistieden lil dan il-Fariżew biex meta jagħmel xi festa jistieden lil dawk in-nies illi ma jistgħux iroddulu. U hawnhekk niftakar f'esperjenza li kelli f'Ruma meta kelli komunità ta' ex-homeless, ex-barboni u fi żmien il-miliet u lejt kien nistieden il-komunità parrokjali biex f'dawn iż-żminijiet ta' festa jistiednu wieħed minn dawn ta' din il-komunità ta' il-homeless. Kien hemm min kien jagħmel din, għal tavolja kif ngħidu aħna, iddaħħal in-nies barrani ġa darek mhux faċli, kien 30 sena, aktar u iktar forsi llum. Imma dik hija l-prattika għax aħna fil-ħajja tagħna rridu nkunu inklużivi li ndaħlu mal-grupp tagħna, mal-komunità tagħna, mal-ħbeb tagħna, anke dawk il-persuni illi mhumiex tant simpatiċi għalina. Jekk irridu verament nobdu lil mulej biex inħobbu lilna nfusna il-proxmu tagħna bħala nħobbu l-proxmu bħala lilna nfusna, għalhekk ejjew inħallu l-Ispiritu Santu ikabbar fina l-fidi biex ikabbar fina il-kmandament tal-imħabba. Għax Ġesu għalinna ħobbu lill-Alla b'qalbkom kollha, b'ruħkom kollha u l-proxmu tagħkom bħala kien nifsek. U allura hawnhekk nuru kemm nemmnu f'darament Ġesu skont l-imħabba tagħna lejn il-proxmu. Lill-Alla għajn ta' kull don perfett, nuru bil-fiduċja l-bżonnijiet tagħna aħna u nirrikkomandaw lilna l-koll hawn preżenti lill-eżes tagħna u l-bnedmin kollha. Sabiex il-Papa, l-isqijiet u s-saċerdoti bl-interċessjoni ta' San Carlo Borromeo ikunu għal poplu Nisrani rajja tajba u għallima umli nitolbu. Sabiex il-mexxejja tal-popli iħabirku ħalli kulħadd ikollu xogħol u saqaf fejn jisken nitolbu.
sabiex kull fejn hemm solitudini u emozjonijiet qatt ma tiġi nieqsa l-imħabba tagħna nitolbu. Sabiex illum aħna li qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija narfu naqsmu l-ħin u t-talb tagħna mal-proxmu tagħna nitolbu. Sabiex il-mulej itina f'waqta x-xita li tant għandna bżonn għal-ħtiġijiet tagħna nitolbu. Għal dawk il-morda speċjalment li jsegwuna fuq il-mezzi soċjali u għal dawk emigranti li jsegwuna din il-qudisa biex flimkien narfu kemm Alla ikun maħbub kemm inħobbu l-proxmu tagħna nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché il nostro amore verso il prossimo sia frutto di una fede matura e sincera, perché possiamo riconoscere che l'unico bene che abbiamo è amare Dio e amarsi tra di noi. Preghiamo, nitolbu. Il-res ukoll it-talb personali tagħna. Missier Qaddis, ħares lil uliedek li hemm kollha ta' ħajjithom, saħħaħ fihom l-emejjel tajba tagħhom u isma' t-talb li qed jagħmlulek bi Kristu Sidna. Kristu kif hu jissejjeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubit tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamulej l-offerta li għedin namlulek fuq dal-altar fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo, kif int iglorifikajtu għal-ħeġġa tiegħu bħala raj tal-meħla tiegħek u għal-kobor tal-virtijiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emejjel tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq, niżukkar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo, inti twaqqafa bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li xerret u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġu l-Qaddisin intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għejda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċit. Fil-għoli tas-smajiet. Mirek minn ġejn. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajl, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajl tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalik u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dannu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodulek ħajra xoġbuk tilana għawn u dimek biex naħduk. U mċa kontani tolbu l-Spiritu Santi għadna f'ġizawijet li inna niħdu sem bil-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' d-dinja kolla, u għettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqoftan Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qaddeja tal-familji Sultana Spiteri li joġbok is-sejħilhom għal għandek minn d-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmin, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati li jinna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, San Carlo Borromeo u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti fismawek, jitqaddes tiġi sarnatek, ikun li tritin, kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għafrinna d-nubitna, bħal ma nafru l-minu ħati għalina, la daħanniex fid-diġri, id-daħrizna n-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-paċi fi żminna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem.
nfaħru il-mulej billi niftakru fil-mejtin tagħna. Għatijom u mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistriju fil-paċi. Nitolbu. Mulej, il-misteri għaddisa li bijom tqarbilna f'din l-Ewkaristija jimlew li ruħna f'dak il-qawwa li bija San Carlo Borromeo wera ruħu bħala ministru fidin kollu mħaġġa bl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pino flimkien, impoġġu l-intenzjonijiet tagħna kollha għalli ma raġuni ġejna dal-għodu hawnhekk dan is-santwarju biex inħallu l-ispirtu ta' umiltà u sempliċità ta' Marija iddawwalna u tmexxina fit-triq li bina Ġesu jixtieq minna. Għalhekk bil-qalb ngħidu: Slim għalik Marija, grazzja mimlija, immerka inti fost in-nisa u mbielek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina met imbit, issa u bissija tal-mat tal-għamel. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna ta'